Il-Gvern fi sqarrija qal li jkun qiegħed jagħti parir lill-President ta' Malta biex taħtar lill-Imħallef Joseph Azzopardi bħala il-Prim Imħallef il-ġdid u suċċessur tal-Prim Imħallef attwali Silvio Camilleri. U mistenni li l-aħħar ġurnata tal-Prim Imħallef Silvio Camilleri fil-kariga tiegħu tkun nhar il-25 ta' April 2018 u jirtira kif jala il-65 sena, skont kif provdut fil-Kostituzzjoni. Il-Prim Imħallef il-ġdid jinħatar fil-ġurnata ta' wara fis-26 ta' April 2018. Il-Gvern qal li fl-għażla tal-Imħallef Joseph Azzopardi, il-Gvern żamm lill-Oppożizzjoni kontinwament għaġ-ġurnata. L-Imħallef Azzopardi twiret l-isla fl-1955 u ingħata l-warrant biex jeżerċita l-professjoni ta' avukat fl-1980. Huwa ipprattika estensivament bħala avukat fil-qrati u kien ukoll konsulent legali ta' diversi korporazzjonijiet pubbliċi. Huwa serva wkoll bħala direttur tal-Midmed Bank fil-Bord tal-Awtorità tad-Djar kif ukoll kien elett bħala membru tal-Kamra tal-Avukati u bħala President tal-istess Kamra. U inħatar imħallef tal-Qrati Superjuri fl-2003 u serva fil-Prim Awla tal-Qorti Ċivili, fil-Qorti tal-Familja u s-Sekond Awla tal-Qorti Ċivili sakemm fi frar tas-sena 2013 ġie maħtur mill-Prim Imħallef biex jiservi bħala imħallef fil-Qorti tal-Appell. Ilu mill-2010 membru tal-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja b'għażla tal-imħallfin stess.